Al captain oppożizzjoni Adrian D'Elia, il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali b'mod illeċitu. Dikjarazzjoni li kien jirrepetiha ħafna l-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Jekk jaħseb il-Gvern Laburista illi ħajuża l-liġijiet biex jarġa' jirbaħ elezzjonijiet b'mod illeċitu. Sabiex ikompli jimxi fuq il-passi ta' Simon Busuttil, Adrian D'Elia ddikjara li se jerġa' jmur il-qorti sabiex jiftaħ kawż oħra kontra l-Gvern. Din id-darba kontra Identity Malta għax skontu ilha sena nofs taħbel ismijiet ta' dawk li għandhom il-jett tal-vot. Hawnhekk verament issa qed immissu l-qiegħ. Hawnhekk verament issa żgur mhux talli ħanitkellmu imma ħanitkellmu f'isimkom il-koll. Jekk dan il-Gvern jaħseb illi kif għamel fil-passat. Għax jgħid illi l-pajjiż se jertajjeb jaħseb li l-pajjiż huwa tiegħu ħajarralu bil-kbir. Fil-Gażin Nazzjonalista ta' San Juan, Adrian D'Elia għażel li ma jitkellimx fuq tem importanti bħalma spjegax il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista kif permezz tal-kelliem għall-enerġija Jason Azzopardi ħareġ jattakka l-pjan tal-Gvern mamul mill-esperti sabiex l-iskart jinbidel f'enerġija. Minflok ħareġ jattakka l-investiment li qed jiġi attirat lejn pajjiżna. D'Elia kritika l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u ħareġ jattakka l-investituri li qed jinvestu f'pajjiżna. Fl-istess ġimgħa li l-Gvern ħabbar li mis-sena skolastika li ġej se joffri b'xejn trasport b'supervizjoni lill-studenti fl-iskejjel kollha, inkluż tal-Knisja, privati u tal-Kindergarten, il-Kap Nazzjonalista qal li gvernijiet Laburista qatt ma nvestew fl-edukazzjoni. Għax gvernijiet soċjalisti dejjem ippreferew illi l-edukazzjoni ma tingħax il-priorità. Dejjem ippreferew illi jekk jistgħu jalqu skola jalquha u mhux jiftħuha. Lejlet id-deċiżjoni storika li żgħażagħ ta' 16-il sena se jingħataw id-dritt tal-vot f'kull elezzjoni f'pajjiżna, il-Kap Nazzjonalista implika li dawn iż-żgħażagħ qed iħallu lilhom infushom jintużaw mill-Gvern għall-marketing li qal li jrid jagħmel dwar il-vot 16. Intant Adrian D'Elia qal li se jagħti istruzzjoni lil ħaddiema tal-loġistika tal-partit biex minnhar il-ħadd li ġej jibda jintra mal-apparat tas-sound f'kull rokna tal-gażin għax qal li l-poplu huwa qatt ċan għall-messaġġ tiegħu. In-numru ta' nies illi qed issegwu qed jissemgħu huma qatt ċana għall-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista qiegħed jiżdied ġimgħa wara l-oħra. U allura nistieden il daw kollha li qed ituni appoġġ biex mid-darba li jmiss nibdew nagħmlu wkoll is-sound system fil-partijiet kollha tal-każin u anke barra.